Wara t-tnedija tal-kampanja nazzjonali Skopri l-varjetà kull ħut sostenibbli, tnida kiosk iddedikat għal promozzjoni ta' ħut lokali li mhux daqstant popolari mal-konsumatur. Din l-inizjattiva tiffoka fuq il-bżonn li jiżdied l-arfin dwar il-varjetà ta' ħut li jinsab fil-Baħar Malti u biex jiġi mħeġġeġ konsum aktar sostenibbli. Permezz ta' dan il-food truck li se tkun preżenti f'Marsa Xlokk kull nhar ta' Ħadd, il-pubbliku se jkollu l-opportunità jiskopri duq ħut frisk maqbut mis-sajjieda, b'enfasi fuq speċi mhux daqstant popolari iżda ta' kwalità għolja. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akwakultura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajd enfasizzat li Malta hija mdawra bil-baħar li joffri madwar 360 speċi differenti ta' ħut u tippromuovi d-dieta aktar bilanċjata. Sa dejjem bil-promozzjoni ta' tipi ta' ħut li mhumiex daqshekk popolari ġewwa Marsa Xlokk fil-weekend se jibda jkun hawn dan il-kiosk ta' Eat Sustainable Fish sabiex anke nħajru dak li jkun il-konsumatur jersaq il-qoddim u anke jduq dawn it-tip ta' speċi. Nistieden il-Maltin u l-Awċin kollha sabiex fil-weekend jibdew jinżlu sa Marsa Xlokk ħalli anke nkomplu nkatru aktar knowledge u informazzjoni dwar dan it-tip ta' ħut li apparti li hu sostenibbli u tajjeb għal saħħitna u affordabli wkoll.